Il-Pulizija resqet quddiem il-qorti lil Marco Giardina Taljan ta' 38 sena li jgħix f'pajjiżna fejn ġie akkużat li fis-27 ta' Ġunju fis-sigħat bikrin ta' filgħodu f'residenza f'Taslima ikkaġuna lill-eks sieħba tiegħu biża' li żintuża vjolenza kontriha. Ġie akkużat ukoll li volontarjament ikkaġuna ġrieħ ħfief u l-mara hekk kif wara anke li kellhom diversi argumenti li minnhom daħal fis-sakra fejn bad allegatament qabada minn onqa u rassa mal-ħaj tal-xi ħin fejn anke ġibdilha xara kif ukoll ġibdilha xi oġġetti li kellha f'idejha. Wara li t-Taljan permezz għad-difiża wieġeb mhux ħati u anke talab għal ħelsien mill-arrest, inħarġet ordni ta' protezzjoni fuq il-vittma u kif ukoll inżamm il-qorti il-passaport tal-akkużat biex dan ma jkunx jista' jaħrab mill-pajjiż sakemm jiġi imressaq wara anke investigazzjoni skont il-liġi. Il-Pulizija resqet il-qorti lil Keith Azzopardi, Bormlis ta' 31 sena fejn ġie akkużat li naqas milli ħares kundizzjonijiet imposti fuq mill-qorti. Dawn il-kundizzjonijiet kienu jinkludu dik li rtira ġewwa id-dar fejn joqgħod bejn id-9 ta' filgħaxija u 6 ta' filgħodu fost oħrajn. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-Pulizija tal-Assa ta' Bormla ġew informati li Azzopardi ħoloq kommozzjoni u anke iġġieled man-nies waqt li kien taħt l-effett tax-xorb matul il-lejl tas-Sibt fejn fost l-oħrajn allegatament għamel ħsara fuq proprjetà ta' ħaddieħor waqt li kien fil-pubbliku għal kliem oxxien u indiċenti kiser il-paċi pubblika u kif ukoll għeddet u għaddab diversi oġġetti lil persuni oħra. Għalkemm wieġeb li huwa ħati tal-akkużi miġġuba kontrih il-qorti nnutat kif mhux l-ewwel darba li Azzopardi kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu fejn anke saħansitra kienet ingħatatlu multa, id-difiża spjegat li l-akkużat għandu l-problema tax-xorb u diġà anke tkellem mal-oażi fejn jixtieq jibda jirriforma ruħu anke kif għandu it-tfal u jixtieq ikompli jkun tajnuna għalihom. Wara ħin jiddelibera, il-Maġistrat Noel Bartolo ikkunsidra kollox u ddeċieda li Azzopardi jintbagħat minn xhur ħabs b'mod immedjat.